Is-sena d-dieħla se jiġu investiti aktar minn 154 miljun euro fil-kumpless ta' San Vincenz de Paul, somma rekord li hija kważi nofs il-budget totali għall-anzjanità attiva li laħaq 337 miljun euro. F'konferenza tal-aħbarijiet b'rabta mal-miżuri tal-budget tas-sena d-dieħla, is-Segretarju Parlamentari għall-Anzjanità Attiva Malcolm Paula Ġużgalja qal li dan l-investiment huwa sinjal ċar tal-viżjoni tal-Gvern li mhux biss joffri kura iżda jibni sistema holistika li taħdem għal kull stadju tal-ħajja tal-anzjani minn servizzi paljattivi għal kliniċi speċjalizzati u kura intermedjarja. Semma kif fost il-proġetti maġġuri li mistennija jsiru fil-futur qrib hemm magna ġdida tal-MRIs u l-ħruġ ta' offerta l-bini ta' sptar ġdid bi 300 sodda li mistenni jġib rivoluzzjoni fil-kura tal-anzjani f'Malta. Is-sena d-dieħla ħankunu qegħdin naraw li ħajkollna is-sala psikoġerjatrika, ħajkollna wkoll ir-renal unit ġdida bi 18 magna ġodda, issa ħajkollna l-pilot study għaddej li ħajkun qiegħed jaħdem. Fl-istess waqt ukoll għandna l-pilot study li tellajnieh minn 16 sodda għal 20 sodda u mbagħad għal 40 sodda tal-kura intermedjarja u mbagħad ovvjament sintendi naraw li ħajkollna l-pubblikazzjoni tat-tender tal-proġett il-kbir li ħajkollna ġak tal-isptar tal-kura intermedjarja propju hawnhekk ġewwa l-kumpless ta' San Vincenz. Innota kif il-budget tas-sena d-dieħla mhux biss qed iwieġeb għall-isfidi tal-lum, imma qed jinvesti fil-kwalità tal-ħajja tal-anzjani b'mod sostenibbli anke fil-kuntest li l-popolazzjoni anzjana dejjem qiegħda tikber. Il-Kap Eżekuttiv ta' San Vincenz de Paul Jurgen Sunes rimarka li dan l-investiment mhux biss ifisser titjib fl-infrastruttura imma jirrifletti r-rispett lejn kull resident li l-ħajja tagħhom għandha tkompli tkun attiva, sigura u b'kura li tixraq.